Malta Concert Orchestra sittella konċert differenza din id-darba bil-aqwa musicals Maltin nhar il-ġimgħa 27 ta' Ottubru fi Pjazza Teatru Rjal Belt Valletta. Mod xieraq dan se jkun dedikat b'mod speċjali għall memorja ta' Ray Mahoney li ħalla din id-dinja propju 3 xhur ilu fl-għomor ta' 74 sena. Żorna l-aħħar prova bitħejjija dan il-kunċert fejn tkellimna ma' Sur Mast Paula Bela li ħadem ħafna ma' Mahoney u tkun tiddiriġi l-orkestra dan il-kunċert. U spjegana li l-kunċert se joffri siltiet musicals Maltin bħal Bassilja, Ali Baba, Manuel u b'mod partikolari Ġensna li kienet il-bidu tal-kollaborazzjoni twila tiegħu mal-awtur Ray Mahoney. Kiteb ħafna musicals, kiteb 3 miegħi u diversi oħra ma' Dominic Gallia u mhux nies oħra wkoll. Allura qed nagħmlu nagħtu ħġieħ u nagħmlu kanzunetti li kitebu minn musicals. Kif ukoll mbagħad ħajkunu xi intervisti u hekk dwar il-ħajja tiegħu, ġifieri il-kunċert kollu huwa dedikat lilu. Mahoney bqa' magħruf li kiteb il-lirika għal diversi musicals oħrajn fosthom u Lietin għal Venut fl-Amerika, Il-Gwerra ta' Spiru Ċefaj, Żieza tal-Flagship, It-Tfajla tal-Palazz, It-Tieċ ta' Carmena Abdilla u l-Bandiera tal-Maltin. Little child, your look, it pains me. It's an answer your eyes seek. Can't you see what shadow of a soul I've come? Min barra hekk kiteb ukoll il-kanzunetta Little Child li bija Mary Spiteri ġiet fit-tielet post fil-Eurovision Song Contest fl-1992. Sena qabel kiteb il-kanzunetta Could It Be li ġiet interpretata minn Paul Jordi Majna u Georgina Bela fil-Eurovision fejn Malta ġiet fit-sitt post. Madan ukoll Mahoney kellu kontribut qawwi fuq One Radio sa l-bidu tiegħu. Baqari uniku kif kien nagħmel tajb ħafna hu. Il-biletti għall-kunċert tal-ġimgħa li se jibda fit-8:30 ta' filgħaxija jinsabu għall-bejgħ minn fuq il-website uffiċjali tat-Teatru Rjal www.piazzateatrurjal.mt. Studenti u anzjani gawdu minn roħs ta' 50%.